kif tara l-evoluzzjoni tal-attitudni tal-ħaddiem Malti? Ara, daw mhux offerti se tiġġeneralizza fuqhom, jiġifieri inti fil-workforce ikollok kull tip ta' persuna, ikollok minnu vera dedikat, minnu motivat, ikollok min jiġi qawwihom, ikollok minn kollox. Li naħseb li importanti li forsi nagħmlu iktar sforz biex indaħlu fil-mentalità tagħna. Li inti l-affarijiet tagħmelhom tajjeb mhux biex tintogħob imma biex inti tieħu soddisfazzjon. Jiġifieri hija dik li xhu ta' pride. U jiena personalment di għadam l-iktar affarijiet li nara niqsin li qed jonqsu li dak li jkun tgħid imma dan ma staħax jagħmel dil-biċċa xogħol. Taf kif mhux qed iħoss li waqt jieħu soddisfazzjon ta' xejn mix-xogħol għax finalment ix-xogħol mhux kwestjoni ta' kemm qed titħallas. Imma kemm qed tieħu soddisfazzjon minn dak li qed tagħmel. Jiġifieri jiena personalment l-esperjenza tiegħi tal-ħajja hija li tieħu soddisfazzjon ħafna iktar kultant milli tagħmel xi ħaġa li temmen fiha u mhux qed titħallas tagħha, milli xi ħaġa qed titħallas tajjeb imma m'intix konvint ħafna minnha. Naqbel. Taf kif huma dawn il-valuri dawn il-messaġġi li mhux kollox kemm għandek paga, jew pereżempju fl-għażla ta' karriera li jemna imma min qed jitħallas l-iktar bħalissa mela ħammur gaming, pereżempju, imma fil-verità inti qalbek qiegħda fiha dik l-industrija ħaddik soddisfazzjon. Issa dik il-konsiderazzjoni, naħseb jiena żewġ partijiet li jridu jagħmlu għadi li kemm minnu impjegat jara li jagħmel xogħol li tieħ skop fil-ħajja lil hinn mill-benefiċċju monetarju. U kemm x'jista' jagħmel min qed jimpjega biex dak li jkun impjegat miegħu ma jħoss li speċi dan huwa xogħol li qed jagħmel biss għax għandu ċertu obbligi finanzjari. Mekko. Ara, illum l-sfida ta' minn ħaddem hija il-retention ta' nies. Jiġifieri f'suq tax-xogħol li huwa nieqas mir-riżorsi, għandek turnover qawwi ta' nies minn irid tibdel il-ġob, jbidlu. Jiġifieri illum m'għadhomx jistennu li jkollhom ġobb ieħor in-nies biex jitilqu jitilqu għax jafu li ħajsibu ġobb ieħor l-għada, dik il-mentalità. Mela inti bħall-employer importanti ħafna li tikkrea kultura fl-organization tiegħek. Fej dak li jkun iħossu vera parti minna li l-ġob tiegħu jew jaħ li hu importanti hemmhekk irrelevanti mill-kariga li jokkupaw mill-livell ta' xogħol li jagħmel biex inkunu ċari, jiġifieri l-ownership irid ikun fuq kull livell. Anzi jiena ngħid bottom up l-ownership irid ikun biex tirnexxi. Jiġifieri l-employer importanti iktar minn qatt qabel illum li jinvesti fiha il-kultura li dak li jkun jieħu soddisfazzjon li jara pereżempju career path ġo kumpanija. Li jitħallas b'mod ġust li kollok element ta' performance pay sostanzjali għax waħda mill-iktar affarijiet demotivati huwa demotivanti huwa li taħdem kemm taħdem titħallas l-istess mela inti x'inċentiv għandek biex timpenja ruħek iktar minn ħadd ieħor minn kulħadd jaf ma jagħmel xi jitħallas xorta. Jiġifieri din tip ta' kultura teżisti ħafna iktar fis-settur privat milli fis-settur pubbliku wkoll ngħidha.